Mal-Viċi Ministru għall-Affarijiet Barranin taċ-Ċina Hua Chunying bilna illi Malta u ċ-Ċina jistgħu jikkollaboraw aktar biċ-Ċina tqis lil Malta bħala sieħeb ta' min jorbot fuqu fl-Unjoni Ewropea. Hekk stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fit-tmiem it-tielet jum ta' laqgħat uffiċjali fiċ-Ċina fejn timexxi delegazzjoni li tinkludi li Shadow Minister Beppe Fenekadami u s-Segretarju Internazzjonali Beppe Gallia. Ma' Bernard Grech hemm preżenti wkoll martu Emery Grech u d-Direttur Komunikazzjoni Nathaniel Attert. Waqt it-taħdidiet li qed jipparteċipa fihom il-kap tal-Partit Nazzjonalista semmit ukoll il-kwistjoni li għaddejja bħalissa bejn l-Istati Uniti u ċ-Ċina fuq it-tariffi imposti mill-Gvern Amerikan. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jinsisti li l-Unjoni Ewropea, iċ-Ċina u l-Istati Uniti jridu jagħmlu sforz biex jerġa' jiġi stabbilit il-prinċipju ta' kummerċ ġust bejn il-partijiet kollha involuti u l-kwistjoni tat-tariffi tiġi riżolta kemm jista' jkun malajr għal benefiċċju ta' kulħadd inkluż pajjiżna. Filwaqt li faħret il-mod kif aġixxiet il-President tal-Parlament Ewropew u MP Nazzjonalista Roberta Metsola f'din il-kwistjoni, il-Viċi Ministru qablet ma' Bernard Grech illi l-aktar importanti tibqa' l-ħidma biex jiġu indirizzati d-diffikultajiet u ħtiġijiet tan-nies bil-persuna tibqa' fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni illi tittieħed. Kemm fil-kuntest ta' dan il-każ ta' tariffi u anke fir-rigward tal-gwerra fl-Ukrajina illi wkoll ġiet diskussa f'din il-laqgħa, Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħti s-sehem tiegħu anke fih dan il-Partit Popolari Ewropew biex jinbnew il-pontijiet u biex ikun promoss id-dialogu.